Fl-laqgħa tan-NATO kien deċiż li l-Alleanza ser iżżid il-preżenza tagħha fiċ-ċentru tal-Mediterran. We are watching what the Libyan regime does to its people very closely indeed. And if there is a demonstrable need, if we have a clear mandate and strong regional support, we stand ready to help. Dan ħareġ hekk kif fl-aħħar jiem kien hemm rapporti l ajruplani tan-NATO kienu qegħdin jissolverjaw l-inħawi bejn Malta u l-Libja. Fi żvilupp ieħor il-Parlament Ewropew ħa pożizzjoni qiebsa kontra dak li qed jagħmel Gaddafi tant li adotta riżoluzzjoni għal no-flight zone fil-Libja. Dan bilan li jkun evitat li reġim ta' Gaddafi ikompli jattakka l-poplu tiegħu. L-ewwel nett din ir-riżoluzzjoni tattakka l-gvern ta' Gaddafi b'mod għal raġunijiet li ġraw dal-aħħar u qiegħda toffri għajnuna kbira sew finanzjarja imma anke morali b'kwalinkwe modi lill poplu Libjan li fil-lum qed ngħidulhom ribelli, però li nistennew li dalwaqt anke jiffurmaw bħala tipo ta' gvern. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Malti Tonio Borġ ta' jifhem li qatt ma hemmx xi sforz konġunt bejn il-mexxejja Ewropej biex jirrikonoxxu r-ribelli. Tard il-lejla l-Prim Ministru Lawrence Gonzi kellu laqgħa privata mal-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso fejn rapporti qalu li l-Gvern Malti qiegħed jipproponi li jservi bħala medjatur biex jitwaqqaf it-tixrid tad-demm. Ftit tal-jemilu f'konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien qal li tmiem ta' tmexxija ta' Gaddafi hija inevitabbli. Sadanittant Franza mexxija mill-President Nicolas Sarkozy kien l-ewwel pajjiż illi ħabbar li qed jirrikonoxxi l-Kunsill Nazzjonali tal-Libja li qed imexxu r-ribelli f'Bengazi bħala l-gvern leġittimu tal-pajjiż. B'reazzjoni għal dan, it-Televiżjoni tal-Istat Libjana qiegħda tgħid li tmexxija ta' Gaddafi mistennija twaqqaf ir-relazzjonijiet diplomatiċi ma' Pariġi u li r-reġim jaf sigriet li jista' jwassal għat-tmiem ta' tmexxija ta' Sarkozy fi Franza.